3 ta' April San Riccardo, Isqof ta' Chichester, għex bejn l-1197 u l-1253. Riccardo tilef lil missieru meta kien għadu żgħir u l-proprjetà tal-familja marret lura. Meta ħuh il-kbir offrilu l-wirt, Riccardo ma aċċettax. Qad li għen kemm seta' biex jerġa' iwaqqafha. Studja Oxford u Pariċi u anki jagħmel kors fid-dirittu kanoniku f'Bologna u reġa' lura pajjiżu fama kbira tant li ħatruh rettur tal-Università ta' Oxford. Hawn tant spikka fl-erf u fil-qudusija li l-Arċisqof ta' Canterbury, San Edmund, riedu miegħu bħala kanċillier tad-djoċesi. Hekk sar kumpann intimu ta' San Edmund, akkumpanjah Franza fl-eżilju, assistih f'mewtu u ħadu bħala mudell ta' ħajtu. Wara l-mewt tal-Isqof San Edmund, Riccardo mar jistudja t-teoloġija mad-Dominikani f'Orleans, fejn kien ordnat saċerdot u mbagħad mar lura pajjiżu. Hemm l-Arċisqof il-ġdid ta' Canterbury, Bonifaċju, talbu biex jaċċetta jsir kanċellier tiegħu. Meta fl-1244 miet l-Isqof ta' Chichester, il-kapitlu fuq ir-rakkomandazzjoni ta' Bonifaċju ħatar lil Riccardo bħala s-suċċessur. Iżda din in-nomina ma oġbet xejn lir-re Enriku III għax Riccardo kien iżomm ma' Edmund li kien ħada kontra l-intrigi tar-re. Għalhekk Enriku ma rridx jagħti lil Riccardo id-drittijiet tal-mensa tat-tħur. Bla dar fid-djoċesi tiegħu u bla mezzi, Riccardo sab ruħu dipendenti tal-karità tal-kleru u tal-fidili. Iżda sentej wara, fis-sena 1246, Enriku kellu jċedi wara li l-Papa qabeż għalih. Riccardo baqa' jgħix bħala isqof fil-faqar u fil-penitenza għax kien jagħti kważi kollox lill-fuqra. Għamel ħafna digriti biex jirregola il-ħajja tal-kleru, l-amministrazzjoni tas-sagramenti, is-servizz u l-privileġġi tal-knejjes. Meta id-dispensier kien josservalu li qed jagħti karità aktar mir-renti tal-mensa, ma jimpurtax kien iwieġbu bih l-oġġetti tal-fidda u żiemel. Huwa sejjer Dover biex jikkonsagra knisja ġdida f'ġieħ San Edmund ħassu ħażin fil-vjaġġ. Malli wasal Dover kien kemm laħaq ikkonsagra l-knisja. Miet l-għada fit-3 ta' April tas-sena 1253 fl-età ta' 56 sena. Ħaduh lura Chichester u difnuh fil-katedral. Kien iddikjarat qaddis 9 snin wara mewtu mill-Papa Urbanu IX. F'kull stadju ta' ħajtu, San Riccardo qiegħda d-doveri tiegħu sewwa u b'ġenerożità, bla ebda interess personali. Kemm importanti l-altruiżmu fil-ħajja tan-nisrani, kemm għandha tispikka fina dik il-ħajja dedikata għall-oħrajn. Fuq kollox, din hija l-ħajja li għażel Sidna Ġesu Kristu, li ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u jagħti ħajtu. Għalhekk in-nisrani ma jistaqat ikun egoist. Fid-diskors waqt omilija minn tiegħu, il-Papa Franġisku fl-14 ta' Mejju tas-sena 2013 jgħid hekk: L-egoizmu ma jwassalna imkien, l-imħabba mill-banda l-oħra tillibera. Minħabba dan, minnu kapaċi jgħix il-ħajja propja bħala rigal biex jingħata lill-oħrajn, ma jibqa' qatt waħdu u ma jesperimentax id-dram tal-kuxjenza iżolata, priża faċli ta' dak is-Satana ħallas krudil dejjem lest biex iqarraq b'min jażel triqtu. Ġesu jgħidilna kelma qawwija: ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li tagħti ħajtek għal ħbiebek. L-akbar imħabba li tagħti ħajtek. L-imħabba dejjem timxi
minn din it-triq li tagħti ħajtek, tgħix ħajtek bħala rigal biex tingħata, mhux teżor biex jinżamm. U Ġesu hekk għexa bħala rigal. U jekk tgħix ħajtek bħala rigal, int tagħmel dak li jrid Ġesu. Waqqaftkom sabiex tmorru u ġorru l-frott. Mela m'hemmx għalfejn naħarqu ħajjitna bl-egoiżmu. Ġuda mill-banda l-oħra kellu atteġġament kuntrarju ta' min iħobb għaliex qatt ma fehem miskin xi jkun rigal. Ġuda kien wieħed minn dawk il-bnedmin li qatt ma jaslu li jagħmlu ġest ta' altruiżmu u li dejjem jgħixu fl-isfera tal-propju jien, bla ma qatt jħallu jinħatfu mis-sitwazzjonijiet sbieħ. Atteġġament li minflok huwa tal-Madalena meta taħsel riġlejn Ġesu bl-ingwent tant iqum flus. Dan huwa mument reliġjuż, mument ta' gratitudni, mument ta' mħabba. Ġuda mill-banda l-oħra jgħix maqtuħ fis-solitudni tiegħu u jibqa' javvanza f'dik it-triq, din hija l-rusa tal-qalb. U hekk bħalma l-maħabba tikber fir-rigal, ukoll fl-atteġġament ieħor dak tal-egoiżmu jikber u jikber f'Ġuda sat-tradiment ta' Ġesu. Min iħobb jagħti l-ħajja bħala rigal, min hu egoist jittradixxi, jibqa' dejjem waħdu u jiżola l-kuxjenza tiegħu fl-egoiżmu, f'dik il-kruwa tal-propju ħajja, imma fl-aħħar jitlifha. Mela hemm żewġ toroq x'nażlu, ngħixu l-ħajja għalija nnifisha jew ngħixuha bħala rigal, jiġifieri bħalma għamel Ġesu. Bħalma ħabbni l-missier, hekk jibatni għall-imħabba u jien nirregola ruħi għall-imħabba. Ejjew nitolbu, ejja mulej u tina qalb wiesa li tkun kapaċi tħobbu mill-tam b'manswetudni u nitolbuh ukoll li jeħlisna dejjem mit-triq l-oħra, dik tal-egoiżmu li fl-aħħar tispiċċa ħażin. U int, f'liema triq tinsab? Qiegħed jew qiegħda tixbaħ lill-Imgħallem Divin? Qed timxi bħal sar Rikardu fit-triq li se twasslek għall-glorja tal-qaddisin fis-sema? Din li ġejja hija talba ta' San Rikardu. Grazzi lilek mulej tiegħi Ġesu Kristu għall benefiċċji kollha li tajtni, għall-uġigħ u l-insulti kollha li insofrejt għalija. O Salvatur tant ħanin, ħabib u ħuna, għamel li nsir nafek b'mod aktar ċar, li nħobbok b'għoża akbar u li nsegwik aktar mill-viċin, jum wara jum. Amen.